Il-qorti ordnat l-ifriżar tal-assi tal-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat Keith Schembri dan wara li l-Pulizija skattat investigazzjoni fuq allegazzjonijiet serji ta' ħasil ta' flus. Friżati wkoll l-assi ta' martu tal-ġenituri u raba oħrajn. L-ordni tal-qorti hija fil-konfront ukoll ta' Brian Tonna u Carl Cini, diretturi ta' Nexia BT. Effettwata anke l-kumpanija Casco tal-istess Keith Schembri li għandha wkoll l-assif kollha friżati. L-ordni hija indirizzata lill-lista twila ta' banek u istituzzjonijiet finanzjarji sabiex jiffriżaw il-kontijiet ta' Keith Schembri sakemm isiru l-investigazzjonijiet bil-Pulizija twettaq numru ta' tfittxijiet fir-residenzi tal-individwi imsemmija. L-ordni nħarġet mill-qorti kriminali fuq rikors mill-Avukat Ġenerali li fid-digrit tagħha qablet li hemm raġunijiet biżżejjed ta' suspett li l-persuni msemmija huma ħatja ta' reat ta' ħasil ta' flus. Dan l-aħħar żvilupp hu marbut ma' tmiem tal-inkjesta li kien talab l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil dwar l-allegat tixħim ta' Keith Schembri u Brian Tonna fl-iskema tal-beħ tal-passaporti. Il-ġimgħa li għaddiet Simon Busuttil kien talab li jingħata kopja tar-rapport tal-inkjesta li ġie konkluż, iżda l-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg xaħdet din it-talba. L-ordni tal-qorti joħroġ mill-liġi kontra l-ħasil tal-flus li timponi sentenza ta' ħabs sa' massimu ta' 18-il sena jew multa sa' massimu ta' 2,500,000 euro f'każ ta' ħtija ta' ħasil ta' flus. Din il-liġi tagħti setat lill-Avukat Ġenerali biex jitlob lill qorti toħroġ diversi ordnijiet kontra persuni suspettati b'reati ta' ħasil ta' flus. Ordnijiet li jvarjaw minn dawk ta' sorveljanza fejn is-suspettat ma jkunx jaf li għaddejja din is-sorveljanza għal ordnijiet li joqtu lis-suspettati b'mod dirett.